Il-Fondazzjoni tal-Klib Gwida u l-Għaqda Maltija ta' persuni neqsin mid-dawl li naqdu flimkien biex jorganizzaw attività sabiex tinħolqu aktar kuxjenza dwar persuni neqsin mid-dawl f'Malta. One News żar din l-attività li saret fi Pjazza Tritoni fil-Belt Valletta fejn hemmhekk stajna nsegwu wħud mit-tagħlim u informazzjoni li beda jingħata l-pubbliku biex ikunu aktar tajnuna għal dawk neqsin mid-dawl. Hemmhekk tkellimna wkoll ma' Alfred Reale, persuna li huwa nieqes mid-dawl li spjegalna kif il-kelba tiegħu Adele tgħinu kuljum f'ħajtu. Adele għamlet li d-differenza kollha u għax illum il-ġurnata inħalli f'idejha biex tmexxini. Barra minn Malta jħobbu jużaw frog guidok my eyes. Għaliex hija għajnejja u ġifieri x'in noħroġ għalkemm jiena ikonni f'moħħi fejn irid immur. Imma Adele qiset tiskapulali l-obstacles li nsib fi triq. F'din l-attività ġew organizzati diversi eżerċizzji u sessjonijiet informattivi differenti fosthom li jpoġġu lil min jażel jattendi f'post persuna li tkun nieqsa mid-dawl u jattula għajnejha. Hawnhekk huma jiġu gwidati bħalma jiġu gwidati persuni neqsa mid-dawl mill-kelb tagħhom sabiex jifhmu aħjar ir-realtajiet differenti ta' dawn il-persuni. Dan l-eżerċizzju huwa msemmi l-experience ta' nilu dwaru tkellimna ma' Malcolm Nawdi. Hemmhekk qegħdin inħaġġu n-nies biex jipprovaw xi jfisser tkun persuna nieqsa mid-dawl u x'jgħaddu minnhom fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. L-ostakoli li jsibu meta jkunu fuq il-bankini tagħna. Lan tal-Fondazzjoni tal-Klib Gwida huwa li tħarreġ lil dawk li huma neqsin mid-dawl sabiex isiru indipendenti fil-mobilità tagħhom kemm permezz tal-bastun l-abjad u kif ukoll bil-Klib Gwida. Għal aktar informazzjoni dwar l-attivitajiet li jiġu organizzati mill-Fondazzjoni tal-Klib Gwida, wieħed għandu jżur il-paġna ta' Facebook MGDF Malta Guide Dogs Foundation.